Maħna għanna li Yana Bland Mintoff, it-tifla tal-Perit Dom Mintoff, għonet Yana, kondoljanzi li l-ek u l-familja tijak minna ta' Jusu minn eluf ta' Maltin u għawċin li zgur jishtiqu li jaddu l-kondoljanzi tagħhom permezz tagħna li l-ek. Ringrazzjawk l-għonet li għeda maħna. Ejja, forsi tista' taddinna l-ewwel kummenti, l-ewwel reazzjonijiet minnaħa tiegħek f'dan il-moment diffiċli għedna li pajjiżna tilef missier politiku, inti fil-verità tlift il-missierek propja, kif qed tħossok? Inħoss it-telfa kbira, imma l-ewwel xtaqt nirringrazzja l-miet ta' nies li jibgħatu l-messaġġi xogħad sbieħ għax ma stajniex nirrispondu xejn. U naf li hemm ħafna nies li għedin iħossu t-telfa wkoll u nixtiequ ninqaqdu ma' kulħadd. Imma ngħidu wkoll li missieri ma jkunx irid li nibku it-telfa tiegħu, imma jkun irid li naħdmu fuq l-idjali tiegħu. L-idjali tiegħu li ħab ħafna l-ħaddiema, kien jobot las l-injoranza l-preġudizzji u kien fil-fatt jirrabja ħafna kif sabhom dawk l-attitudni. U ngħid f'dan il-moment irridu niftakru li mhuwiex hawn f'ġisem issa mill-bieraħ, imma spiritu għadu hawn u s-spiritu tiegħu kien kbir ħafna u għadu kbir. U it-tewmin tiegħu li kulħadd ikollu drittijiet indaqs, li jkun hemm ġustizzja, li jkun hemm ċans għal kulħadd li jista' jaħdem għal qalbu kundizzjonijiet tajbin. U ħadem ħafna għal dawk l-affarijiet u kienet isa ħolma għalih li ikun hawn Malta ħielsa mill-bażijiet militari, Malta ħilsa mill-intħil barani, li jkun hawn ħafna xogħol għan-nies, jkun hawn djar għan-nies, servizzi soċjali, dik kienet issa ħolma, imma b'dedikazzjoni, bis-solidarjetà u bil-għanijiet ċari seta' jwettaq minn dawk l-għanijiet. U għalhekk aħna issa rridu kemm nistgħu naħdmu fuq il-passi tiegħu li ma nibkux imma li naħdmu. Jana, żgur kienu momenti diffiċli, l-aħħar momenti ta' ħajtu, naf li kontu hemmhekk preżenti kif għextuhom intom bħala raba, bħala familjar tiegħu. Jien ħadd ħafna gost li stajt nkun miegħu ħafna tal-aħħar sentejn. U nixtieq nirringrazzjahom kollha l-carers kollha għax vera ħadmu l-imħabba u bis-sena it-tobba, terapista, għax kull ġurnata jisna rbaħnija kienet vera importanti għalija li stajt nkun miegħu. U naħseb kienet jingħatlu fl-aħħar għatlu inti ħdimt u ħaqek issa nittistrieħ. Jana, grazzi tal-li samt dawk ħsebijiet tiegħek dawk l-aħħar momenti tal-Perit Mintoff magħna, naf li ħafna żgur se japprezzaw dak li għadek kif wassalt inti. Nirringrazzjak.